Is-settur tal-kostruzzjoni f'Malta kompla għaddej b'ritmu qawwi fit-tieni kwart tal-2026 hekk kif bejn April u Ġunju ġew approvati aktar minn 3100 residenza ġdida madwar Malta u Għawdex. Ċifri ġodda maħruġa fl-aħħar jiem juru li matul dawn it-tliet xhur ġew approvati 539 permess tal-bini li bejniethom ikopru total ta' 3126 residenza ġdida. Dan ifisser żieda ta' 3.3% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. L-appartamenti komplew jiddominaw l-iżvilupp residenzjali e kif kienu jammontaw għal 72.1% ta' residenzi kollha approvati matul dan il-perjodu. Fi kliem sempliċi l-aktar li qed jinbnew huma flats. F'Malta, in-numru ta' residenzi approvati żdied b'4.6% meta mqabbel mat-tieni kwart tal-2025. Min-naħa l-oħra Għawdex irreġistra tnaqqis ta' 5.1% fil-permessi approvati. San Pawl il-Baħar kien il-lokalità bl-akbar numru ta' residenzi ġodda approvati, b'total ta' 258 residenza matul it-tliet xhur bejn April u Ġunju.